ebda viżjoni għal Partit Nazzjonalista, battuti lejn xulxin u attakki bla waqfien lejn il-Gvern. Dawn kienu l-elementi li kkaratterizzaw dibattitu ieħor bejn l-erba' kontestanti għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Dibattitu li seħħ f'mument fejn il-Partit Nazzjonalista jinsab maqsum u saħansitra l-Kunsill Amministrattiv talab lil Adrian Delija jirtira l-kandidatura tiegħu. L-intriċċu l-manuvri li qed isiru fil-Partit Nazzjonalista huma fuq fhom kulħadd. Żgur li din l-elezzjoni se tinkiteb fl-istorja ta' pajjiżna għall-attakki u l-manuvri li ħmew kontra xulxin il-kandidati għal kariga ta' kap. Ġurnalisti indipendenti staqsew lil Adrian Delija dwar kif qed iħossu la darba l-kap caretaker Simon Busuttil li se jżomm is-siġġu parlamentari tiegħu u lanqas id-deputat Jason Azzopardi ma jriduh kap tal-partit. Jason Azzopardi qed jappoġġja lil Chris Said u jibbottja fuq Facebook kontra Delija. Kert għadek kif saqsejtni dwar tnejn mill-esponenti ewlenin tal-Partit Nazzjonalista li ddikjaraw illi ma jixtuqunix klim tiegħek, però naħseb klim tagħhom. Fuq ta' l-Onorevoli Jason Azzopardi laqqas biss ħan ikkummenta għax ma narax il-kummenti tiegħu fuq Facebook qatt ma rajthom u minix biħsibni narhom, però naf illi kważi jagħmilha kampanja personali kontra tiegħi għal xi raġuni jew oħra m'għandix għaddejja għalfejn. Delija li ġie investigat mill-Partit Nazzjonalista tkellem diversi drabi kontra l-establishment tal-Partit Nazzjonalista. Iżda Chris Said qal li mhux vera hawn l-establishment fil-Partit Nazzjonalista. Delija li fil-waqt li reġa' qal li jrid mod ġdid ta' kif jagħmel il-politika kompla juża kliem ibes li jfakkar fid-dikjarazzjoni u l-attakki li kien jagħmel Simon Busuttil. Li mill-oppożizzjoni dumirna illi nibqgħu niġġieldu. Alex Perici Kalaxxone kompla jaħrab milli jwieġeb dwar il-potenzjal ta' konflitt ta' interess fl-investiment tal-Korintja. Konflitt li żvelaħ Kunsillier Nazzjonalista fittra li bat il-Partit Nazzjonalista sabiex jiġi investigat. Inġ se tagħmel konkretament se tiżvesturek minn da se tgħid jiena I'm gonna take a step back ħalli in-diskussjoni għax għandi konflitt ta' interess, konkretament imma x'ħad tagħmel? F'dan il-kodiċi ta' etika mġiba xieqa kull min mill-kap l-isfel ikollu xi potenzjal ta' konflitt ta' interess fuq kull kwistjoni li tiġi diskussa u ma jipparteċipax f'dik id-diskussjoni. Spikkaw il-botti lejn il-Partit Nazzjonalista u l-aġġir ta' Simon Busuttil minn Frank Portelli. Busuttil li f'4 snin ra kif jagħmel u jattakka kull istituzzjoni indipendenti f'pajjiżna. Qed nirreferi għall-istqarrija li ħriġna aħna u fuq l-imħallef Antonio Mizzi. Jiena nemmen fl-imħalfin tagħna, nemmen li jekk tattakkhom inti ma tkunx qed issaħħaħ l-istituzzjoni. Portelli kellu kliem ibes għal Chris Said. Said li kien ex-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u ex-Ministru taħt il-Gvern tal-ex-Prim Ministru Lawrence Gonzi. Chris Said kien fost dawk li ħal 500 euro żieda fil-ġimgħa bil-moħħbi meta kien Ministru. Illum smajt il-Chris jitkellem fuq solidarjetà u sussidjarjetà. Ma għadx qed nismagħhom qabel dawn. Frank effect dak huwa. Iva, ma għadx qed nismagħhom. Għax jekk inti tieħu 500 euros fil-ġimgħa. Ma kontx issegwi qed ngħidu. Mela segwi ftit lili issa. Jekk kont tieħu 500 euros fil-ġimgħa, skużani, naħseb inti wkoll kont wieħed minnhom. U lil pensjonanti batlu 150. Chris Said li ma kellux idea tal-Partit Nazzjonalista infexxa attakka lill-Gvern. Iżda dlon kienet it-tweġiba ta' Frank Portelli li jaraf lil Chris Said li dan il-Gvern wettaq dak li f'25 sena ma kienx kapaċi jagħmel Gvern Nazzjonalista. Domna 5 snin biex daħħalniha tal-whistleblower u daħluha il-Labour Party mhux aħna. Spikkaw diversi waqtiet fejn il-kandidati ftaħru bihom minn nufushom. Iżda tfaħħir ta' Chris Said żgur li ġabd bis-sima fuq bosta, hekk kif qal li bis-saħħa tiegħu il-Partit Nazzjonalista naqqas id-distak bin-nofs. Iżda fil-verità, il-Partit Nazzjonalista tilef 4 elezzjonijiet kbar f'4 snin. Naqqasna d-distak saħansitra bin-nofs. Aktar minn hekk, Said ftaħar bil-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista għadu relevanti għax pereżempju bħalissa kulħadd jitkellem dwar il-Partit Nazzjonalista. Iżda bħalissa kulħadd qed jitkellem fuq il-Partit Nazzjonalista għax kulħadd mistaġeb bil-qasmiet, l-inkwiet u l-intriċċi li hemm fih dan l-istess partit.